Fil-Bulgarija l-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola ġiet nominata għal Mrs. Mafia. Ritratti tagħha u tal-kap tal-Partit Popolari Ewropew Manfred Weber deru fi protesti li ilhom issa iżjed minn 3 xhur għaddejjin fil-Bulgarija kontra l-Prim Ministru tal-pajjiż Bojko Borisov. Borisov qed jiġi akkużat b'korruzzjoni u saħansitra fi Spanja u huwa investigat fuq allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus. Ċittadini Bulgari jinsabu rrabjati għal mod kif Roberta Metsola resqet emendi deskritti bħala skandalużi f'riżoluzzjoni li għandha x'taqsam mal-Bulgarija u li fija allegat li l-protesti fil-Bulgarija kienu mbuttati u finanzjati minn strutturi tal-mafja. Kien għalhekk li attivista Bulgara Dr. Radosveta Vasileva kitbet fuq Twitter li Metsola ma talbitx apoloġija l-emendi skandalużi dwar riżoluzzjoni fuq is-saltna tad-dritt fil-Bulgarija. Hija wriet ritratt tagħha u ta' Weber li ħamiegħu bħala assistent lil Simon Busuttil b'kuruni fuq rashom u kitbet li kemm Metsola u Weber jinsabu nominati għat-titlu ta' Mrs. Mafia u Mr. Mafia rispettivament. Fil-waqt li ġie rapportat li id-dimostranti fosthom familji bit-tfal u anzjani qed jieħdu sehem fi protesti paċifiċi kontra l-gvern korrott tal-Bulgarija, Metsola akkużat lil dawn l-istess dimostranti li huma finanzjati mill-mafja. Dawn l-istess dimostranti kienu anki msawta, umiljati u anke arrestati mill-pulizija. Ma Metsola naqat ukoll David Casa li fil-Parlament Ewropew ukoll vvota kontra riżoluzzjoni li tappan ir-reputazzjoni tal-Partit tal-Prim Ministru Bulgaru li jinsab imsieħeb fl-istess familja li huwa msieħeb fiha l-Partit Nazzjonalista, dik tal-Partit Popolari Ewropew. Intant il-Partit Nazzjonalista baqa' jiddefendi lil Metsola li titkellem ħafna fuq is-saltna ta' dritt ta' pajjiżna iżda vvutat kontra riżoluzzjoni dwar is-saltna ta' dritt fil-Bulgarija li l-gvern ta' dan l-aħħar pajjiż qed ikun deskritt bħala wieħed mifni bil-korruzzjoni. Fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista kien kritika din ir-riżoluzzjoni favur il-poplu Bulgaru u qal li din inkitbet f'tem ta' ftit sigħat u b'diversi żbalji. Saħansitra l-kap Bernard Grek kien sejjaħ ir-riżoluzzjoni tas-saltna ta' dritt fil-Bulgarija bħala waħda superfiċjali. Din il-riżoluzzjoni fil-fatt tant kienet superfiċjali.